Xi ftit ta' xrilu missieri kienet jiekol u qabdu uġieħ kbir fl-istonku. Sarulu xi testijiet u qalulu li jbati mill-kundizzjoni tal-Crohn's. Iżda din titfaċċa mill-ewwel fil-persuna jew tkun ilha fiha. Il-kundizzjoni tal-Crohn's hija infjammazzjoni fis-sistema diġestiva. Issa il-sistema diġestiva kollha tista' tkun involuta, jiġifieri nistgħu nibdew mill-ħalq u nispiċċaw fil-musrana l-kbira. Ħafna drabi is-sintomi ikunu ilhom ġejjin ftit ftit, jiġifieri dak li jkun jgħid jinnota li hemm ċertu uġieħ taż-żaq li mhux normali, jinnota li l-purgar qed ikun daqsxejn iktar soft minn kemm is-soltu jkun, forsi jinnota anke xi mucus mal-purgar, ġieli anke jinnota xi demm mal-purgar, jiġifieri s-sintomi jkunu ilhom ġejjin ftit ftit. Gradwalment u mbagħad jibdew jiżdiedu dak li jkun jinnota li hemm xi ħaġa mhux sejra tajjeb. Però ġieli jkun hemm każijiet li jippreżentaw f'daqqa wkoll. U ħafna drabi dawn jippreżentaw b'uġieħ qawwi fiż-żaq u deni li ma nkunux qed insibu l-kawża għalih. U mbagħad hemmhekk ovvjament jibdew it-testijiet u naraw jekk hemmx Crohn's jew le. Is-sintomi li jindikaw li l-persuna qed bati bil-Crohn's ivarjaw minn problemi marbuta ma' uġieħ fl-istonku, għal deni, ħafna għajja, kif ukoll nuqqas ta' aptit. X'inhi r-rabta bejn il-Crohn's u l-ikel li tiekol il-persuna? S'issat m'hemmx ċertezza li hemm din ir-rabta, ġifieri studji għadhom qegħdin isiru, ġifieri m'hemmx ċertezza li ċertu ikel jista' jikkawża l-Crohn's, però li nafu li ċertu ikel jista' jagħmel is-sintomi għall-ar. Ġifieri min ibati mill-Crohn's jagħmel tajjeb li jevita ċertu ikel. Dan l-iktar li nsemmu ikel pereżempju dairy products, affarijiet li fihom il-ħalib li jistgħu jagħmlu s-sintomi tal-uġieħ ta' żaq għall-ar, affarijiet li fihom ħafna xaħam jew affarijiet tal-aġina u żjud li jistgħu jġibu s-sintomi ftit tal-ar, drinks li jkun fihom fizzy drinks bħal soft drinks u hekk li jistgħu jagħmlu s-sintomi għall-ar, jiġifieri dik li jista' jagħmel li min ibati mill-Crohn's jevita dawn l-affarijiet. Bħal kull kundizzjoni importanti li min ibati bil-Crohn's ikun jaf kif għandu jikkontrolla. B'hekk is-sintomi ma jiggravawx. Jekk dak li jkun jidħol bħala emerġenza, importanti li l-ewwel ħaġa li ssir huwa li jirċievi drip fil-vina biex jiġi iktar hydrated, allura bekk l-uġieħ jonqos. Mbagħad kif issir id-dijanjosi tal-Crohn's ikun hemm bżonn li jibdew ċertu mediċini li anke xi ftit minnhom jistgħu jingħataw l-isptar taħt l-osservazzjoni tal-gastroenterologist u daw il-mediċini li jistgħu jkunu wkoll forma ta' pinnoli jgħinu biex inaqsu l-infjammazzjoni fis-sistema diġestiva u bekk jinaqsu s-sintomi. Sfortunatament m'hemmx kura għal Crohn's, però il-mediċini jintużaw biex iħallu l-kundizzjoni stabbli biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm infjammazzjoni fil-imsaren u fis-sistema diġestiva. Semmejna bosta problemi li huma marbuta mas-sistema diġestiva. Dawn il-kundizzjonijiet kollha jġibu magħhom sintomi skomdi u ta' uġieħ. Kif għandna nieħdu ħsieb is-sistema diġestiva tagħna ħalli bekk nevitaw l-iżvilupp ta' dawn il-kundizzjonijiet? Apparti daw l-affarijiet tal-ikel li semmejna qabel, jevita momenti ta' stress, għaliex nafu li l-istress iġib is-sintomi għall-ar. Dan nistgħu nagħmluh billi nżidu l-eżerċizzju, għaliex nafu li l-eżerċizzju apparti li jżommna healthy inaqqas anke l-istress mentalment. Jixrob ħafna ilma, bħala min ma jbatix mill-Crohn's bħala speċi prevenzjoni li għandu jagħmel biex joħsib is-sistema diġestiva tiegħu. Importanti li nixorbu ħafna ilma, ġifieri nixorbu madwar 2 litri kuljum ilma. Kemm jista' jkun ma niklux affarijiet proċessati, ma niklux ħafna żjud u qali u nillimitaw l-ammont ta' dairy products ukoll fid-dieta. Issa jekk li nutaw xi sintomi inkellmu t-tabib tagħna biex ikun hemm bżonn isiru xi testijiet tad-demm isiru u jekk daw jindikaw xi ħaġa li sejra mhux normali nmorru għal testijiet oħrajn. Tikka aktar dwar saħħtek. L-inkontinenza hija problema komuni fost in-nisa anzjani. Studju li sar dan l-aħħar juri jekk il-mara tkun irqieqa u jkollha muskoli b'saħħithom, ir-riskju tal-inkontinenza jitbiet ħafna aktar. B'hekk huwa importanti li l-mara hekk kif tkun qed tikber fl-età tagħti każ mhux biss tal-ikel illi tikkonsma, imma tagħmel ukoll eżerċizzji li jgħinu ħafna biex jissaħħu aktar il-muskoli mad-dawra tal-bużżieqa tal-urina. Kelliema għal dan l-istudju qalu li wieħed però irid jagħmel distinzjoni bejn tipi differenti ta' inkontinenza.
Bl-eżerċizzju bil-kontroll tal-pis jiġi evitat ir-riskju ta' inkontinenza kawżata minn pressjoni fuq il-muskoli, bħal meta persuna tbati bl-inkontinenza meta tatas jew tisol. Sa issa ma hemm studji li jikkonfermaw li l-eżerċizzju jgħin każijiet ta' inkontinenza kawżati minn kundizzjonijiet mediċi oħra. Tikka aktar dwar saħħtek għada.